Is-seba' edizzjoni tal-festival imsejjes fuq l-istrument mhux daqstant popolari tal-orgni, reħiela lejn diversi lokalitajiet madwar pajjiżna. Fost oħrajn dan il-festival saħħar il-Konkatedral ta' San Ġwan, il-Katedral Anglikan ta' San Pawl u l-Knisja tal-Gudja fost oħrajn. Il-festival beda fl-20 ta' Novembru u minn dakinhar sal-4 ta' Diċembru numru ta' mużiċisti lokali kif ukoll internazzjonali se jesebixxu t-talenti mużikali tagħhom. Grazzi għal żewġ kunċerti separati fil-Knejjes ta' Bormla u l-Balluta, il-pubbliku se jara żewġ rebbieħa ta' diversi kompetizzjonijiet mill-Iżvizzera u l-Awstrija. Il-festival se jinkludi wkoll qudies fil-Knisja tal-Ġeżwiti fil-Belt Kapitali, li matula se tindaq mużika sagra tipikament Maltija. Tul dan il-festival ser jingħata ħajr xieraq lill-artist Ludwig van Beethoven bħala parti miċ-ċelebrazzjoni mill-okkażjoni tal-250 anniversarju mit-twelid tiegħu. Dan il-festival għandu sal-4 ta' Diċembru u se jagħlaq b'kunċert fl-Isla.